F'intervista mill-preżentatur ta' Newsbook RTK 103 Mattias Merċieqa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg tkellem fit-tul dwar il-kontroversja li qed iddur madwar il-Ministru Rodrigue Galdés wara li dan akkwista proprjetà f'Għawdex bi prezz deskritt bħala straordinarjament baxx mingħand kumpanija marbuta mal-iżviluppatur Joseph Portelli. Alex Borg insista li l-każ iqajjem konflitt serju ta' interess peress li l-kumpaniji marbuta mal-istess żviluppaturi nataw kuntratti ta' valuroli mill-istess dipartiment li jaqa' taħt ir-responsabilità ta' Galdés. Huwa sostna li l-Partit Nazzjonalista jemmen fit-trasparenza u li każ bħal dan ma jistax jiġi injorat. Alex Borg żied jgħid li dan il-każ huwa insult għal dawk iż-żgħażagħ li llum qed isibuha kważi impossibbli jsiru sidin ta' darhom minħabba l-prezzijiet għoljin fis-suq tal-proprjetà. Huwa sostna li l-kuntrast bejn dak li jħallsu żgħażagħ u dak li ħallas il-Ministru jagħmel is-sitwazzjoni aktar inkwetanti. Dan fil-waqt li semma diversi proposti dwar x'beħsibu jagħmel il-Partit Nazzjonalista bħala gvern alternattiv sabiex jindirizza l-kriżijiet fil-proprjetà u jagħti ċans ġenwin liż-żgħażagħ sabiex isiru sidin ta' darhom. Allura bħala gvern aħna rridu naraw illi verament natwaw miżuri konkreti illi iż-żgħażagħ ikunu jistgħu verament isiru sidin ta' djarhom. Għaliex jiġri għandna semmejna diversi proposti bħal huma pereżempju r-rent to own scheme. Rent to own fejn inti proprjetà tal-gvern tingħata lil persuni first time buyers, lil koppji żgħażagħ, lil persuna single illi trid issir eventwalment sit ta' dara. Illi permezz tal-kirja illi tagħti lill-gvern din eventwalment dil-kirja tkun qed tivvaluta lilha nnifisha bħala investiment fuq il-post għalhekk rent to own li inti eventwalment il-kirja tkun qed tiġi ekwivalata għal investiment fuq il-proprjetà li b'dak il-kirja inti qed tinvesti fil-post li eventwalment issir owner ta' dak il-post. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar iż-żewġ każijiet ta' aggressjoni li seħħew riċentement f'żewġ skejjel bejn l-istudenti u sellem lill-edukaturi wera solidarjetà ma' dawk li jbagħtu minn bullying u abbużi fis-sistema edukattiva. Sostna li l-iskejjel għandhom jagħtu sigurtà reali li tfal u l-ġenituri u li tfal iridu jingħataw l-għodod biex jaffaċċjaw l-isfidi moderni fosthom l-abbuż fuq il-midja soċjali. Borg qal li bħala gvern alternattiv il-Partit Nazzjonalista għandu pjan ċar biex it-tfal ikollhom aktar protezzjoni u appoġġ fil-kuntest skolastiku. Alex Borg qal ukoll li l-pajjiż għandu jibda jintroduċi taħriġ foqsma bħal AI, fintech, medtech u gaming minn età żgħira saħansitra mis-sekondarja. Dwar il-ħaddiema barranin Alex Borg qal li hu meħtieġ li jsir labor market study biex pajjiżna jifhem aħjar mhux biss kemm għandna bżonn ħaddiema barranin iżda fejn eżatt għandna bżonnhom. Però aħna bħala partit qed nitolbu illi jsir labor market study. Jiġifieri b'dan labor market study aħna jkollna ritratt qudiemna tas-sitwazzjoni preżenti. Jiġifieri nkunu nafu li ma setturi għandhom dal-barranin, li ma setturi m'għandhomx bżonn il-barranin. Imbagħad minn dan il-labor market study nibdew niddirezzjonaw il-pajjiżna, l-ekonomija, kif nistgħu ninċentivaw il-Malti jitlu f'ċertu setturi. Fejn nkunu nafu fejn bil-fors għandna bżonn il-barranin. Immekk imbagħad x'in nibdew nirranġaw is-sistema, il-pis fuq il-Malti mhux ħajkompli jikber kif inhu llum mingħajr ebda direzzjoni. Alex Borg tkellem ukoll dwar il-progress li sar fis-sistema legali li titratta l-vjolenza domestika f'pajjiżna iżda qatt fadal ħafna nuqqasijiet, speċjalment fl-appoġġ li jingħata lin-nisa u lill-familji li jsibu ruħhom f'ċirkustanzi ta' abbuż. Alex Borg saħaq li s-sistema tal-ġustizzja għandha backlog enormi li qed ipoġġi lill-vittmi f'riskju li jerġgħu jispiċċaw vittmi ta' vjolenza domestika. Filwaqt li insista fuq riforma serja fil-qrati Maltin biex jitnaqqas id-dewmien fil-każijiet u titjib il-protezzjoni tal-vittmi. Dwar Għawdex il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li huwa essenzjali li l-Gżira Awċija żomm il-kultura u l-identità tagħha. Madankollu qal li għandu jkun hemm żvilupp iżjed baqal u b'viżjoni sabiex ma jintilifx dak li jagħmel lil Għawdex uniku u attrajenti għat-turisti u għall-Maltin. Borg enfasizza l-ħtieġa li jinħoloq aktar xogħol ta' kwalità f'Għawdex u qal il-Gozo Innovation Hub għandu jintuża bisħieħ biex jattira kumpaniji li jistgħu joffru impjiegi tal-livell għoli. Aħna bħala gvern alternattiv irridu naraw illi dan il-Gozo Innovation Hub li sar minn gvern laburista u li dakinhar jiena rajtu bħala proġett ambizzjuż u hemmint li seta' jħalli l-frott il-Għawdex, aħna nisfruttawh bħala gvern alternattiv u naraw illi jiftħu kumpaniji illi huma ta' għada, illi jistgħu joffru xogħlijiet ta' kwalità lill-Lawċin bħal huma l-medtech, il-fintech, l-e-sports, għad-digital nomads illi hawn ħafna minnhom ġew Għawdex jistgħu jittapjaw ġo fihom. U l-Gozo Innovation Hub ikun ekosistema
anke għall-SMEs pereżempju. Illi SMEs ġo Għawdex jistgħu jiftħu ġol Go Innovation Hub. Alex Borg sostna wkoll li hemm bżonn investiment serju fil-konnettività bejn Malta u Għawdex u li l-portijiet tal-Imġar u ċ-Ċirkew għandhom jiġu aġġornati biex jifilħu għad-domanda moderna b'ħames vapuri u mezz ta' trasport aktar effiċjenti għall-merkanzija. Fl-aħħar net Borg tkellem dwar il-crowdfunding u l-podcast li se jsir permezz ta' din l-inizjattiva u qal li huma inizjattivi li qed juru kemm hu l-Partit Nazzjonalista huma muftuħa għal modi moderni ta' komunikazzjoni u għal politika aktar trasparenti. Alex Borg qal li l-outreach beda mill-ewwel jum li sar kap u qatt ma waqaf jaħdem u jitkellem man-nies filwaqt li temm jgħid li minkejja fadal ħafna xi jsir u triq tista' tidher twila, fl-aħħar ta' triq hemm tama. Fil-mid-ġurnata kif wett matul il-kampanja ta' kap ser inkunu qed nippubblikaw l-4 snin lura li kellna bl-accounts mingħajr ebda biża' biex inkunu trasparenti mal-poplu Malti wawċi kollu, biex nuru sens ta' accountability illi dan il-gvern tilifa, però aħna bħal oppożizzjoni, anke mill-oppożizzjoni stess, ser inkunu qed nuru it-trasparenza mal-poplu Malti u għawċi kollu. Dan huwa dak li rrid nuri hemm barra, illi aħna dak li nwedu inwettquh fil-ħinu u f'waqtu. Sabiex aħna mill-oppożizzjoni stess nuru li lesti biex nigvernaw, lesti biex nieħdu l-pajjiż f'idejna u nagħtu tama aħjar, direzzjoni aħjar lill-poplu Malti u għawċi kollu. Desiree Grek, Net News.